għal dil kawża kostituzzjonali. Skużi? Ir-reazzjoni tiegħek għal dil kawża kostituzzjonali, minn qegħdin jumej qabel l-elezzjoni ġenerali u għandna kawża fil-qorti fuq irregolaritajiet. X'taqt ir-reazzjoni tiegħek fuq? Inwieġeb bl-istess mod li għadni kif wieġibt lill-kollega tiegħek. Għandi fiduċja sħiħa fil-Kummissjoni Elettorali għaliex hija mżorqa minn membri taż-żewġ naħat, taż-żewġ partiti, nittama li l-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jirrispetta il-proċess demokratiku. Issa, hemm proċess li huwa quddiem il-qorti tagħna wkoll il-qorti kostituzzjonali wkoll hemm proċeduri ta' mandat ta' inibizzjoni, għalhekk skont l-eżitu li tiddeċidi dwar il-qorti wieħed naturalment trid jimxi. Il-Gvern jirrispetta id-deċiżjoni. Il-Gvern dejjem mhux tal-li irrispetta id-deċiżjonijiet tal-istituzzjonijiet tagħna, tal-li konsistentement f'dawn l-aħħar sentejn u xerejn ra kif isaħħaħhom għaliex verament nemmnu fil-proċess demokratiku. Il-Partit Laburista s'issa għadu mhuwiex partit ta' fil-proċess. Prim Ministru, aċċettabbli għall-Partit Laburista li votaw nies li ma setgħux jivvotaw skont il-Kostituzzjoni u tikkundana dan in-nuqqas mir-reġistru tal-qorti? Grazzi. Tajjeb illi nirrimarka illi hemm rimedju appożitu biex persuni li skont l-artikolu jekk nisser żball 54 tal-Kostituzzjoni tagħna ma jkunux eliġibbli biex jivvotaw jitneħħew mir-reġistru elettorali. Minn dak li jien infurmat, il-Partit Nazzjonalista ma qatt ma uża dik il-proċedura. Imma nerġa' ntenni illi għandi fiduċja sħiħa fil-Kummissjoni Elettorali, intenni wkoll li għandi fiduċja fil-rati tagħna, nittama li bl-istess mod il-Partit Nazzjonalista jirrispetta il-proċess demokratiku.